Casa kompla bl-isforzi tiegħu biex fl-istituzzjonijiet Ewropej jkompli jipprova jħammeġ isem Malta wara li ftit tal-jiem l-Viċi-President tal-Kummissjoni Ewropea Franz Timmermans ma taħtx sodisfazzjon wara li prova jdaħħlu fid-dibattitu politiku Malti maħluq mill-Partit Nazzjonalista, issa Casa reġa' kitiblu. Qallu li l-Prim Ministru, Chief of Staff tiegħu u l-Ministru Konrad qed iħaddmu skema ta' korruzzjoni u ħasil ta' flus, konklużjoni ta' Casa li ma tirriżulta minn imkien. Fl-ittra tiegħu saħansitra għażel li qed istampa qarrieqa lill-Kummissjoni Ewropea meta qal li l-inkjesti maġisterjali nfetħu biss għax marret l-Oppożizzjoni għand il-Maġistrati. Dan meta kien il-Prim Ministru Joseph Muscat li talab inkjesta maġisterjali wara l-gidba li bdiet fuq l-Oppożizzjoni Nazzjonalista meta allegat li jigranti kumpanija ta' martu Michel Muscat. Iddeskriva wkoll bħala abbuż ta' poter il-fatt li Kiċ Kembri ddefenda ismu skont il-liġi mill-gideb tal-kap tal-Oppożizzjoni. L-ittra ta' Casa reazzjoni għal tweġiba ta' Timmermans fl-4 ta' Lulju li għadda meta Timmermans qallu li hija l-politika tal-Kummissjoni Ewropea li ma tikkummentax fuq inkjesti u investigazzjonijiet individwali li jkunu għaddejjin. Din ir-risposta ngħatat meta Casa għamel ieħor minn sensiela ta' tentattivi tal-aħħar xhur bilan li ssir pressjoni fuq pajjiżna b'rabta mal-Panama Papers. Pressjoni li l-Partit Nazzjonalista prova juża biex jipprova jieħu gwadan elettorali.